Dalodu kien hemm il-kawża li l-kap tal-Partit Nazzjonalista fetaħ kontra l-Avukat tal-Istat, naturalment ukoll hemm it-talba tal-Gvern sabiex jintervjeni f'din il-kawża, primarjament sabiex jiddefendi l-interess nazzjonali illi l-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jipprova jkisser bl-aktar mod sfaċċat għar-rigward tal-proċeduri tal-arbitraġġ internazzjonali kontra Stewart illi mexxa kontrihom il-Gvern ta' Malta huwa disrispett, anzi jimminar ta' dan il-proċess ta' arbitraġġ internazzjonali b'din il-kawża b'sogru illi ssir ħsara lill-ċansijiet illi l-Gvern ta' Malta għandu li jirnexxi f'dak l-arbitraġġ, però mbagħad l-iktar ħaġa li laqtitni dalgħodu kien l-attakk surreali, però ngħid kważi kważi mistenni għaliex konsonanti u konformi mal-imġiba tal-Oppożizzjoni, il-pistola illi l-Oppożizzjoni dalgħodu, il-kap tal-Oppożizzjoni speċifikatament ipponta lejn ras l-imħallef sedenti illi qiegħed jisma' din il-kawża. Bdiet bl-iktar mod surreali din il-kawża dalgħodu illi il-kap tal-Oppożizzjoni jipprova iħammeġ jew jitfa' xi ombra ta' dubju fuq l-imħallef li qiegħed jisma' din il-kawża, sintomatiku dan mal-attakk selettiv illi l-Oppożizzjoni tagħmel b'mod mill-iktar selettiv fuq uħud mill-istituzzjonijiet meta u kif jidrilha biex imbagħad fl-istess waqt l-Oppożizzjoni wara li pruvat tixħed din l-ombra ta' dubju fuq l-imħallef sedenti fl-istess waqt imbagħad iddikjarat illi m'għandix oġġezzjoni li l-imħallef jisma' din il-kawża huwa attakk ngħid jiena huwa theddid dan lejn l-istituzzjonijiet huwa proprju dan it-theddid lejn l-istituzzjonijiet illi mmotiva lill-Gvern biex jagħmel it-talba tiegħu biex jidħol f'din il-kawża għaliex ma jistax ikun li l-Oppożizzjoni thedded b'dan il-mod lill-istituzzjonijiet fosthom lill-Avukat tal-Istat li jew jagħmel kif jidrilha u kif trid tiddeċidi inkella tispara lejn rasu, dik kienet waħda mir-raġunijiet u t-tieni raġuni kif semmejt il-ħsara kbira li tista' ssir lejn l-arbitraġġ internazzjonali li tajjeb ngħidu dal-Gvern ilu numru ta' xhur illi mexxa. Kontrarjament għall-impressjoni li qed tipprova tagħti l-Oppożizzjoni illi l-Gvern m'għamel xejn, il-Gvern ilu xhur li aġixxa kontra Stewart, tantu hekk illi l-ewwel żewġ deċiżjonijiet preliminari f'dak l-arbitraġġ ġew deċiżi favur il-Gvern ta' Malta, evidentement xi ħaġa li l-Oppożizzjoni ma tieħu xejn pjaċir biha. Grazzi.